Angelo Gaffa għadu irrid tassew wettaq dak li qal meta kien laħaq kummissarju tal-Pulizija fejn qal l-ebda isem ma jimpressjonaħ u li mhu se jibża minn ħadd. Dan qalu l-editorjali tat-Times of Malta fid-dawl tal-kasserju ta' Josef Gallia fejn komplew joħorġu aktar żviluppi xokkanti l-awtoritajiet Maltin bażikament ma tawx każ mandat ta' arrest Ġermaniż li kien ħareġ fil-konfront ta' Josef Gallia kważi sena ilu. Huwa kien arrestat waqt btala fl-Italja x-xahar li għadda fejn miegħu kien hemm l-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Il-Times qalet il-Pulizija Maltija kienet irċeviet avviż tal-European Arrest Warrant għal Gallia f'Mejju tas-sena l-oħra, iżda jidher li ma ħadet l-ebda azzjoni. L-editorjal kompla jgħid li pajjiżna għadu qiegħed jittama u jitlob biex il-kultura tal-impunità imrawma taħt l-eks Prim Ministru Joseph Muscat ma tibqax tirrenja. L-analiżi tal-editur stqarret li l-Pulizija f'Malta naqset milli taqbad il-barri minn qrunu f'dan il-każ u mhux talli hekk talli l-Avukat Ġenerali sa issa għadha ma pprovdeċ lill-Pulizija Maltija l-awtorizzazzjoni meħtieġa biex jarrestaw lil Gallia. Hawnhekk l-editorjal saqsa jekk xi ħadd jistax isarraħ ras il-poplu li f'dan il-każ ma kienx hemm intħil politiku. Il-Times komplet li Gallia li kien jaħdem għal awtorità Maltija tal-gaming l-ewwel ingħata il-barka li jista' jsifer u wara ġie pinġut li huwa kien qed jaħrab mill-pulizija. Dan il-każ għajjem numru ta' domandi dwar kif il-pulizija ħallet lil dan ir-raġel jivvjaġġa minkejja li kellu mandat ta' arrest. Mistoqsijiet li jitfgħu dellikraħ fuq it-tmexxija tal-korp u fuq Angelo Gaffa. Dwar dan il-każ fl-aħħar jiem tkellmet mod ċar u dirett anki l-Union tal-Pulizija. Fi klima stess, il-Union qalet li l-investigazzjoni li bdew il-Ministru responsabbli Byron Camilleri u l-Kummissarju Angelo Gaffa ma tfisser xejn u għalhekk huma talbu li ssir inkjesta li tkun tassew indipendenti.